Kif intom tfal? Jiena tajba ħafna. Illum iltqajna flimkien biex naqraw xi ħsejjes, kliem, kif ukoll frażijiet bil-Malti. Jekk jista' jkun ħdejkom ikun hemm xi ħadd ikbar minnkom aħjar, ħalli meta taqraw ikunu jafu li qegħdin taqraw sewwa. Mela, ħanibdew bil-ħsejjes tfal. Issa, il-kliem. Jiena se ngħid il-ħsejjes kollha u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Tlaqna. Sa. Tar. Mar. Sar. Dar. Ras. Issa, it-tieni pass. Jiena se ngħid il-ħsejjes, intom se tgħiduhom jgħidu qalbkom, imma mbagħad il-kelma se tgħiduha intom. Bravi tfal. Proset, issa jien mhux se ngħid xejn, imma se nurikom l-ħsejjes biex intom tgħidu l-ħsejjes u mbagħad il-kelma taqrawha kollha intom. Proset tfal, issa nbidli romandi l-ebda tikka, ħalli intom taqraw il-kliem waħedkom u se nħaffef ftit. Proset tfal, ħanibda l-frażijiet ukoll. Proset tfal, illum dak kollu li kelli għalikom tant ħadd pjaċir li qed naħseb li darb'oħra se nerġa' niġi. Saħħa!